Wara li fl-aħħar ħarġet tal-Gazzetta Nazzjonalista tal-Mument, id-deputat Carmif Subbonnici attakka l-azzjonijiet estremisti li rajna fil-Parlament fl-aħħar jiem immexxija mill-kap de facto Karel Okolina kien imiss l-eks segretarju parlamentari Edwin Vassallo li jkompli fejħalla Mif Subbonnici. Fuq Facebook fejn Mif Subbonnici xerret l-artiklu tiegħu tal-Mument, Vassallo kommenta kif il-magna tal-mibeda hija b'saħħitha wisq. Għalkemm Vassallo ma semmix il-Partit Nazzjonalista direttament u ċar li diskorsu kien botta għal fazzjoni estremista magħrufa bħala l-Establishment Nazzjonalista, kif kienet jirreferi wkoll l-istess Carmif Subbonnici li hu magħruf kif m'għandu mill-ebda fazzjoni li baqgħu jkissru fil-Partit tal-Maduma. Ma dan fuq il-paġna tiegħu Vassallo wkoll kiteb kif il-mibeda hija l-akbar falliment fil-ħajja u fil-politika. Fl-istess ħarġa tal-Mument tal-ħadd li għadda fejn kiteb Carmif Subbonnici, il-fazzjoni estremista saħansitra imponit karikatura tal-Prim Ministru Robert Abela u 3 ministri tal-Kabinett lebsin ta' ħabsin f'ċella fuq l-ewwel faċċata tagħha. Il-karikatura segwi d-dikjarazzjoni isterika tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil li waqt attività tal-Grupp Estremista Repubblika sejjaħ lill-Partit Laburista bħala organizzazzjoni kriminali. Il-Partit Laburista llum sar refuġju għal politiċi kriminali. Segwi wkoll aktar riċenti d-dikjarazzjoni isterika u estremista fl-ogħla istituzzjoni parlamentari minn Karel Okolina fejn qal fost oħrajn li l-Gvern Laburista qed iwettaq ir-riforma fl-inkjesti maġisterjali biex kun jista' joqtol lil min irid. Dan huwa gvern dittatorjali illi jrid jaħtaf il-poter mill-organi kollha tal-Istat u jżommhom f'idejh biex jagħmel li jritu, biex jabbuża kemm iritu, biex jisraq kemm iritu, biex joqtol lil min iritu. U allura f'dan il-moment m'għadix iktar kwistjoni. Permetti l-Onorevoli Ministru Ivan isma'. L-Onorevoli Ministru Jonathan Attal. Il-Gvern li jrid joqtol lil xi ħadd għandu jirtiraħħu. L-Onorevoli Okolina, inti qed tgħid li l-Gvern ordna joqtol xi ħadd? Jien qed ngħid li l-Gvern irid joqtol lil xi ħadd, nerġa' ngħidha.